Aktar kmin is-sibt numru kbir ta' residenti, attivisti u NGOs flimkien ma' numru ta' kunsilliera mill-Kunsill Lokali tal-Mellieħa inġabru fil-Mellieħa sabiex jopponu żvilupp ta' bini ta' appartamenti u jiġu mħarsa l-interessi tal-Mellieħin. Din id-dimostrazzjoni ġiet organizzata wara li l-art miftuħa ta' 4000 metru kwadru li kienet art pubblika ġiet trasferita lill-entità privata fi frar li għadda u li jista' ġiet rakomandata għal bini ta' appartament. Net News kien preżenti għal din il-protesta fejn tkellem ma' s-sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikallef li saħaq li bħala kunsill ħajibqgħu jissiltu fisem il-familji Mellieħin sabiex żvilupp bħal dan ma jsirx u li din l-art tibqa' tar-residenti Mellieħin. Propju fit-30 ta' Settembru l-Kunsill kellna seduta u f'din is-seduta tlabna bħala Kunsill illi nbidlu d-direzzjoni li ttieħdet fil-passat u aħna bħala Kunsill noġġezzjonaw u nkunu fuq in-naħa ta' residenti tal-lokalità tagħna biex l-ewwel nett inkunu l-vuċi tagħhom, inkunu t-tarka tagħhom. Allura kemm l-appell lill-Ministri tad-Distrett kif ukoll il-Prim Ministru biex jisma' l-karba ta' residenti Mellieħin u jidħol lura għal din l-art biex tingħata lura għall-pubbliku. Il-kellima li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet qalu li din hija wkoll kwistjoni ta' saħħa mentali u enfasizzaw il-bżonna li żjed spazji miftuħa u l-ewwel qabel kollox nibqgħu nħarsu lejn l-interessi tar-residenti. Net News tkellem ma' Mark Borġ u Olivia Gawċi, it-tnejn residenti fil-lokalità tal-Mellieħa. Hawnhekk għandu jsir riċerka kif suppost fuq management ta' traffiku, management ta' dranaġġ, tal-elettriku li jekk tara biss l-elettriku għas għandha toħroġ. Il-Gvern huwa fir-responsabilità li nitkellmu ħafna fuq il-mental health tan-nies. This is a mental health issue. Jekk sa nibqgħu sejrin hekk u lin-nies ma nirrispettawhomx u ma ntuhomx dak li hu tagħhom, mhux billi nitilgħu il fuq imma rridu niftħu wkoll. Intant ħafna mill-persuni preżenti waslu tħassib kbir lejn dan il-proġett li jaf iwassal l-impatt negattiv fuq l-infrastruttura, speċjalment fuq il-provisti tal-elettriku. Barra minn hekk bosta saħħu jekk żvilupp bħal dan jagħmilx sens meta wieħed jikkonsidra żieda sostanzjali fil-popolazzjoni u żieda fin-numru ta' karozzi f'pajjiżna. Persuni preżenti wkoll enfasizzaw fuq l-ħtieġa li tintrefa responsabilità politika fuq it-trasferiment ta' din l-art pubblika.